Iċ-ċittadini mhumiex merħla jew bejjem li tistgħu tgħadduhom biż-żmien kemm tridu intom. Dan sostnieh l-eks membru parlamentari Laburista u eks imħallef Philip Xiberras, illi permezz ta' post fuq Facebook esprima r-rabja tiegħu lejn l-awtoritajiet responsabbli mill-manutenzjoni u l-proġetti tat-toroq, tant illi sejħilhom inkompetenti u semma kif dawk responsabbli għat-toroq ilhom xhur sħaħ jagħmlu x-xogħlijiet fuq triq ix-xatta ta' Ġbiex l-Imsida u malli jlestu x-xogħlijiet ftit wara jerġgħu jaqalgħu it-triq. Philip Xiberras, attivist ferventi tal-Partit Laburista, semma kif m'hemm l-ebda tiġġenza u empatija lejn misidjani li jagħmlu użu minn din it-triq ta' kuljum u li jsibuha diffiċli sabiex jaslu minn tarf sa tarf ta' triq. U temm il-kitba tiegħu billi kwota lil Monsinjur Sajdon fejn stqarri li hemm bżonn immorru lura biex inkunu aħjar. Ix-xogħlijiet fl-Imsida kienu parti minn proġett ta' tisbieħ li tnieda f'Ottubru tal-2021 u minn dak iż-żmien qatt ma kien hemm ħiel ta' meta ser jitlesta dan il-proġett. Dawn ix-xogħlijiet affettwaw lid-diversi negozji li hemm fit-triq, tant li numru ta' sidien ilmentaw dwar kif naqas il-beħ minħabba li hemm nuqqas ta' spazju tal-parkeġġ. Dan fil-waqt li diversi residenti ilmentaw dwar it-traffiku li kontinwament qed jiġġemma f'din it-triq.